L-Orkestra Filarmonika ta' Malta dejja b'ħidma sabiex fi żmien li ġej tkun tista' tibda tirrekordja l-mużika għal films internazzjonali. Żvela dan iċ-Chairman tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta Sigmund Mifsud f'kummenti ma' One News fejn spjega wkoll kif is-sena li għaddiet il-produzzjonijiet online tal-orkestra laħqu aktar minn 11 miljun persuna f'bosta pajjiżi madwar id-dinja. Nistabu kuntenti ħafna li l-produzzjonijiet li kellna online laħqu reach ta' 11 miljun f'46 pajjiż differenti u ovvjament anka il-kummenti li kellna minn diversi organizzazzjonijiet anka internazzjonali kienu li l-produzzjonijiet tagħna kienu ta' livellu li ħafna. Naħdmu biex fil-futur nkunu wkoll involuti hopefully fl-industrija tal-recording tal-mużika tal-film. Minħabba l-pandemija l-orkestra kellha tillimita ruħha aktar mis-soltu fuq il-palk jew teatru quddiem in-nies. Iżda l-produzzjonijiet ma waqfux. Is-Sur Mas Mifsud saħa kif iħares il-qudiem biex l-orkestra terġa' tibda tella kunċerti għan-nies. Nisperaw li s-sitwazzjoni tippermettilna li aħna nkunu f'pożizzjoni li nagħmlu kunċerti live, għax ovvjament aħna nimmissjaw il-live. Però kif in is-sitwazzjoni bħalissa meta għandek orkestra ta' 70 ruħ u ġo teatru tista' ddaħħal biss kollox bitruħ bl-istaff u hekk aħna mhux ferti biex nagħmlu kunċert tal-10 minni. Sigmund Mifsud spjega li fix-xhur li għaddew irrekordjaw diversi kunċerti saħansitra ħarġu silta mużikali li titratta mużika Maltija ta' kompożituri Maltin. Aparti dan bdiet kampanja ta' mużika edukattiva li daħlet fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex kollha.